Il-Maġistrat Carol Peralta li nhar l-erba' sar magħruf li rreżenja mill-kariga kien baqalu sa Awwissu tal-2017 biex jirtira mill-ġudikatura. Dan skont il-Kostituzzjoni ta' Malta li hija l-liġi li tirregola l-età massima sa meta persuna tista' tibqa' taħdem ta' maġistrat jew imħallef. Meta kiteb lill President tar-Repubblika, il-Maġistrat Peralta uża l-kelma nirtira, filwaqt li l-Ministeru tal-Ġustizzja li ppubblika littra uża l-kelma riżenja. One News huwa infurmat li l-Maġistrat Peralta li għandu 63 sena laħaq l-età pensjonabbli s-sena li għaddiet skont l-att dwar is-sigurtà soċjali. Dan ifisser li għalkemm huwa beda jirċievi l-pensjoni minn barra s-salarju ta' maġistrat u seta' jibqa' ġudikant għal sentejn oħra. Imkejjen fil-qorti kkonfermaw kif biex maġistrat jirtira qabel l-età ta' 65 sena irid ikun qed jirrinunzja l-kariga u għalhekk dan huwa każ ta' riżenja. Fittra li l-President ta' Malta l-Maġistrat Carol Peralta qal li ddeċida li jirtira wara riflessjoni fonda u tranquilla. Il-Maġistrat Peralta kellu karriera li matula nħatar ukoll fi qrati internazzjonali filwaqt li kien hemm perjodi fejn bl-aġir tiegħu daħlu wkoll f'xi ftit tal-kontroversja. F'Diċembru 2013 il-Maġistrat Carol Peralta talab għall-arrest tal-ġurnalista The Times of Malta li mar jieħu ritratt ta' festin tal-miliet li allegedament kienet isir f'awla tal-qorti. Dwar dan il-każ il-Ministru Owen Bonnici kien talab investigazzjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. One News huwa infurmat li kontrarjament għal dak li ġie rrappurtat f'mezzi oħra tax-xandir, l-investigazzjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja ma ġietx konkluża, iżda għadha għaddejja u kienet tħallit għas-sottomissjonijiet finali. Jirriżulta li issa li l-Maġistrat Peralta rreżenja mill-kariga, l-investigazzjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tintemm ħesre. Dan għaliex il-Kummissjoni ma tistax tieħu passi kontra xi ħadd li m'għadux membru tal-Ġudikatura.